Nhar is-Sibt l-ewwel ta' Ġunju se jkun qed jibda l-proċess tal-votazzjoni bikrija l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali tas-Sibt 8 ta' Ġunju. Fil-fatt fi stqarrija l-Kummissjoni Elettorali avżat li mill-ewwel ta' Ġunju l quddiem se jkunu qed jibdew jivvutaw il-pazjenti fl-isptarijiet f'Malta u Għawdex u anke l-anzjani fi djar residenzjali. Il-votazzjoni fi residenza San Vincenz de Paul u 34 djar tal-anzjani oħrajn se tkun qed issir is-Sibt l-ewwel ta' Ġunju. Però l-Kummissjoni spjegat li dawk il-votanti li huma reġistrati f'dawn l-istituzzjonijiet kif ukoll dawk kollha residenti iżda mhux reġistrati bħala votanti fihom iridu jivvutaw sas-Sibt 25 ta' Mejju 2024. Intqal lil dawk il-membri tal-familja jew persuni oħra li għandhom id-dokument tal-vot ta' xi qraba jew persuni oħra bħalissa residenti f'San Vincenz de Paul u fid-djar tal-anzjani għandhom jagħtu dan id-dokument lil din il-persuna sa mhux aktar tard minn nofsinhar tal-ġimgħa 31 ta' Mejju 2024. Ġie avżat ukoll li fl-ewwel ta' Ġunju ma jkunx hemm ħinijiet għall-viżitaturi f'dawn l-istituzzjonijiet. Intant il-votazzjoni fl-isptarijiet Mater Dei, Keringrek, Monte Carmeli u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se tkun qed issir il-ħamis 6 ta' Ġunju. Il-ħin tal-votazzjoni jkun mis-7 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija mingħajr waqfien. Però għal dawk il-votanti rikoverati fl-isptarijiet sa' 6 ta' filgħaxija ta' 2-3 ta' Ġunju u mhux kif jidher fuq id-dokument tal-votazzjoni tagħhom. Huwa importanti li dawn il-votanti jiżguraw li d-dokumenti tal-vot tagħhom ikunu fil-pussess tagħhom sal-4 ta' Ġunju 2024.